Il-Port Ħieles se taħalli impatt dirett u indirett ta' madwar 150 miljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. L-ekonomista Gordon Cordina li ħejja studju kkommissjonat mill-Malta Freeport Terminals spjega li din l-istima sal-aħħar tas-sena turi wkoll ħolqien ta' qatt ġmielu ta' impjiegi ġodda. L-aħħar stimi qegħdin juru li hemm madwar 150 miljun tal-prodott gross domestiku Malti illi bħalissa jiddependi direttament mill-ispiża ta' dal-vapuri li qegħdin jitlu l-Freeport u daka ifisser madwar 1500 impjieg illi huma direttament fil-Freeport jew huma f'intrapriżi konnessi ma' din it-tip ta' attività. Il-Port Ħieles ta' Malta huwa t-tielet l-akbar port li joffri faċilità ta' trasport fil-Mediterran u riċentament il-Gvern estenda l-kuntratt tal-operatur tat-terminal tal-Port Ħieles bi 30 sena. Dan wara l-kumpanija Malta Freeport Terminals onorat kundizzjoni li ġor fil-Port Ħieles ma' 3 miljun container fis-sena. B'dawn iċ-ċifri pożittivi minn Malta Freeport Terminals, Gordon Cordina jistqarja snin li ġejjin l-impatt ekonomiku mistenni jkompli jikber u n-numru ta' impjiegi se jisboq dak li diġà hemm. Qegħdin ukoll nistennew tkabbir sostanzjali fis-snin li ġejjin b'mod u maniera li madwar 3 snin oħra l-kontribut ekonomiku ħajitla għal madwar 170 miljun euro fis-sena b'impjiegi ta' kważi 1800 job. Bil-lokalità ta' Birżebbuġa mhux dejjem tara l-Port Ħieles f'dawl sabiħ, il-benefiċċji ekonomiċi li tiġġib din l-attività marittima huma kbar. F'dan il-kuntest Cordina jtemm jgħid li fuq kollox irid ikun hemm bilanċ li jidher li l-Port Ħieles qed jirnexxielu jilħaq. Il-benefiċċji ekonomiċi huma ovvji. Daqstant ieħor il-benefiċċji soċjali f'termini ta' impjiegi li qegħdin jintlaħqu. Nittamaw ukoll li dan il-proġett ħajkun qiegħed iservi ta' eżempju ta' tkabbir ta' ekonomija bilanċata bejn il-bżonnijiet ta' xogħol, bejn il-bżonnijiet ta' ambjent, bejn il-bżonnijiet ta' kwalità ta' ħajja illi hemm bżonn għar-residenti u għall-negozji illi hemm fil-lokalità illi qegħdin igawdu direttament u indirettament mill-attività tal-Freeport u nittamaw li jservi wkoll ta' eżempju ta' tkabbir bilanċat u holistiku għall-bqija tal-pajjiż.